Il-kumpanija internazzjonali Kanadiża MPX International Corporation, involuta fil-qasam tal-kannabis mediċinali, għamlet passi oħra importanti l-qudiem biex tiftaħ faċilità tagħha f'pajjiżna. Permezz tal-kumpanija sussidjarja tagħha f'Malta u l-Grupp Vortex, xtraw l-isma kollha tal-kumpanija lokali Alpha Pharma li hija involuta fin-negozju tax-xiri, ippakjar u tqassim tal-prodotti farmaceutiċi fl-Unjoni Ewropea u l-Afrika ta' fuq. Il-kumpanija ingħatat ukoll letter of intent mingħand l-Aġenzija tal-Gvern Malta Enterprise sabiex takkwista liċenzja biex timporta, testratta, tipproduċi prodotti lesti u tqassam kannabis u derivattivi tagħha għall-użu mediċinali f'Malta u anke lil minn xtutna. Il-liċenzja Maltija se tinħareġ mill-Awtorità Maltija tal-Mediċina hekk kif jitlesta l-impjant li minnu se tiġi pproċessata l-kannabis u li jkun iċ-ċertifikat li qed skont ir-regoli meħtieġa. F'istqarrija, il-kumpanija qalet li fid-dawl tal-fatt li fl-impjant tal-imrieħel diġà hemm ħaddiema esperjenzati u li huma ċertifikati fil-kontroll tal-kwalità u standards ta' assigurazzjoni meħtieġa, se jwassal biex tkun iċ-ċertifikata u tibda l-operat iktar malajr. Il-kumpanija Kanadiża mistennija tinvesti ma' 3 miljun euro fl-irranġar tal-impjant u f'apparat għall-estrazzjoni, proċessar u pakkjar tal-mediċina. Dan l-investiment kien biss possibbli wara li s-sena l-oħra il-Gvern approva liġi dwar il-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediċinali, bosta kumpaniji internazzjonali jikkonfermaw l-investiment tagħhom f'ambjent regolatorju ċar u liċenzjat mill-Gvern. Dan fil-waqt li l-produzzjoni tal-kannabis mediċinali se tkun qed issir taħt sigurtà stretta mill-Awtorità tal-Mediċini. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.